Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'kummenti li Times il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi Noel Sherry stqar li jaqbel li fir-riforma li qed tiġi proposta għandu jkun hemm bdil fil-mod kif jiġu trattati każi ta' persuni li jaqgħu vittmi tal-vizzju tad-droga. Bl-esperjenza ta' diversi każi li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum f'dan ir-rigward, Sherry tenni li huwa pożittiv li hemm il-possibilità ta' għajnuna mill-qrati biex vittma tingħata l-opportunità tirjabilita lilha nnifisha. Min-naħa tiegħu f'kummenti li tal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard stqar li bil-kontra ta' dak li qed jingħad din ir-riforma mhux se tirrevedi l-ammonti ta' droga li wieħed jista' jkollu għall-użu personali. Waqt li fakkar li Malta għandha l-aktar pieni għoljin għat-traffikar ta' droga fl-Ewropa, il-Ministru stqar li hemm lok fejn anke din tola, però jrid jiġi żgurat li tingħata opportunità lil dawk il-vittmi ġenwini biex ikunu jistgħu jerġgħu jibdew ħajja ġdida. Il-kap eżekuttiv tal-Oasi qal li hemm diversi każi fejn persuni jibdew minn dipendenza fuq id-drogi u biex isostnu lilhom infushom u l-vizzju tagħhom jirrikorru għat-traffikar. Semma li la darba dawn jinqabdu jiġu konxji tal-problema tagħhom il-bżonn li jitraffikaw jispiċċa. Għalfejn hemm dawn il-każi l-qorti ta' droga hija effettiva biex tinstiga t-tibdil bżonjuż anke meta tara li dawn ikunu fuq bażi individwali waqt li hemm diversi metodi biex tinduna jekk persuna hix dipendenti jew le. Minbarra hekk Sherry saħaq li traffikanti ma jgawdux minn trattament tradizzjonali hekk kif il-motivazzjonijiet u l-bżonnijiet tagħhom huma differenti minn dawk li huma tal-vittmi. Bir-riforma proposta mill-Gvern meta jkun hemm każ ta' traffikar dan se jkun qed jingħata pieni ħorox bħal deterrent għal dawk li jfittxu droga għal gwadan finanzjarju personali. Fil-każ ta' min jinqabad jitraffika biex isostni il-vizzju tiegħu stess, ir-riforma tagħti aktar saħħa lil bord tar-riforma biex jappunta aktar esperti jsegwu l-każ individwali waqt li l-qorti ma timponix sentenzi ta' ħabs. Dan huwa wkoll motivat minn każi riċenti u l-bżonn li l-qorti taraf lil dawk li tassew ikunu vittmi ta' ċirku vizzjuż, b'differenza traffikanti li jkunu jridu biss iħaxnu bwiethom minn fuq l-istess vittmi.